F'kollegament telefoniku waqt il-programm Paper Scan fuq One, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar kif intlaħaq ftehim għall-provista tal-liquefied natural gas, jiġifieri l-provista tal-gas għal power station, ma' waħda mill-akbar ditti f'dan is-settur madwar id-dinja bl-isem ta' BP. Dan minkejja l-kampanja ta' biża' li kien hemm il-Partit Nazzjonalista li f'pajjiżna mhux se jkun hawn kurrent tal-elettriku. Fil-fatt il-Prim Ministru qal li dan il-ftehim se jiżgura garanzija ta' provista bi prezz kompetittiv u tajjeb u se jkun fis-seħħ sa Mejju tas-sena d-dieħla. Kemm kien hemm kampanja sottili u mhux daqshekk sottili ta' biża' għaddejja li jiġi l-24 ta' Awwissu u pajjiżna jispiċċa mingħajr gas biex ma jkunx jista' jħaddem il-power station u ma jkollniex provvista ta' kurrent elettriku. U llum ninsab f'qagħda illi inħabbar illi għalaqna ftehim mal-BP għal provvista tal-liquefied natural gas għal power station tagħna, jiġifieri għad-ditta illi kulħadd jaf li ta' reputazzjoni internazzjonali kbira, waħda mill-ikbar ditti f'dan is-settur tal-enerġija, waħda mill-ikbar ditti fid-dinja li se jiżguralna garanzija ta' provvista bi prezz li huwa wieħed kompetittiv u tajjeb. Il-Prim Ministru qal kif imbagħad jibqgħu għaddejjin bi ftehimiet paralleli biex jinnegozjaw l-aqwa prezzijiet tal-gass għall poplu Malti. Hawnhekk Dr. Abela tkellem dwar l-importanza ta' gvern deċisiv u sostna kif dan kien l-iqsar perjodu biex jiftaħ il-Parlament. Hekk kif is-sitwazzjoni ġeopolitika hemm żviluppi kbar kull siegħa. Żied jgħid kif minn kull sfida dejjem irnexxinna noħolqu ħafna opportunitajiet f'setturi diversi. Hekk kif il-proposti tal-manifest elettorali issa jridu jsiru kisbiet. Għal kif l-ewwel mitjum se tkun qed tressa il-qudiem proposta brabta mal-IVF li tindirizza l-familja fin-nukleju tagħha. Spjega kif l-ewwel mid-ġurnata wkoll se tiġi indirizzata r-riforma tal-ippjanar fejn wara ħafna diskussjonijiet se jkunu qed jiddaħħlu termini stretti ta' żmien fejn l-appell irid jinqata'. Dr. Abela tkellem dwar l-importanza ta' aktar riformi fl-ugwaljanza li hija waħda mill-pilastri ewlenin li fuqhom msejjes il-Partit Laburista. Dan fis-sfond ta' Partit Nazzjonalista li mhux verament jemmen fl-ugwaljanza u li esponenti tiegħu jitħattu kontrija fil-miftuħ. Il-Prim Ministru nnota wkoll il-PN għadu ma ħatarx ix-shadow cabinet tiegħu filwaqt li l-kabinet ta' dan il-gvern diġà beda bil-ħidma u b'deċiżjonijiet strateġiċi bħal dik brabta ma' Wit iż-Żrinġ. U għatem jgħid kif huwa kburi bil-grupp parlamentari filwaqt li xogħlu huwa li jwettaq. Kburi bil-kwalità tal-grupp parlamentari li għandna grupp parlamentari il-kalibru tiegħu huwa xi ħaġa li l-bieraħ waqt li jittieħdu l-ġuramenti inħares lejn il-membri tal-grupp parlamentari Laburista u ngħid kemm għandi privileġġ li l-poplu tani tant tim b'saħħtu illi nista' naħdem bih. U xogħli issa huwa li dal-poplu tagħna dik il-mandat b'saħħtu. Grupp ta' deputati tant b'saħħtu xogħli huwa li nwettaq issa.